L-ilma ikopri 71% ta' wiċċ id-dinja. Ma nistgħux ngħixu mingħajru. 71% huwa ħafna ilma, naqblu? Ekku. Imma 97% ta' dak l-ilma ma jistax jinxtorob. Mela, għax huwa ilma mielaħ. Tinkwetawx, id-dinja xorta taqdina għax hija tassew xi ħaġa inkredibbli. Dawk it-3% li baqa', 2.5% minnu huwa ilma friżat fil-glaciers, fil-quċċati tal-muntanji u ż-żoni tas-silġ polari. Mela fadal 0.5% li jrid jinqasam bejn 7 biljun ruħ, 8.7 miljun speċi ta' annimali u 400,000 speċi differenti ta' pjanti. Studji juru illi għandna biżżejjed ilma għal kollox u għal kulħadd. Kif ġadna, id-dinja hija xi ħaġa inkredibbli. Dan ma jfissirx però illi nistgħu nagħmlu kunċerti sħaħ tar-rock fix-xawer darbtejn kuljum. Hemm bżonn noqogħdu ftit attenti u nużaw kemm għandna bżonn mingħajr ħela. Li tagħti każ ta' vit miftuħ bla bżonn, tirranġah jew tirrapportah jekk ikun qed iqattar, bidliet żgħar li jista' jagħmel kulħadd u li jistgħu jagħmlu differenza kbira. Dan hu lantana fil-kampanja L-ilma. Ibda minnek. Qed induru madwar il-pajjiż bit-tur tagħna Join the Drops. Inwasslu tarif dwar il-konservazzjoni tal-ilma f'kull belt u raħal f'Malta u Għawdex. Ejja l-ta' magħna u wara kif nistgħu ngħinuk ma taħlix ilma. Verament nemmnu illi flimkien nistgħu nagħmlu d-differenza. Sa dan it-tant, ftit aktar serħan tal-moħħ. Apparti żbejħa omna n-natura u l-mod naturali tagħha kif tirriċikla l-ilma, it-teknoloġiji tal-lum jippermettulna niġġeneraw aktar ilma ħelu mill-natura stess tipprovdi. Sissa, kollox famuż! Ngħixu fuq gżira ċkejkna fil-Mediterran. Il-klima tagħna tvarja minn bnazzi għal sħana u l-popolazzjoni qed tiżdied. Però mill-ġdid tinkwetawx. Għax matul is-snin pajjiżna investa sew fl-immaniġjar tar-riżorsi tal-ilma, proprju minħabba dawn ir-raġunijiet. Malta minn dejjem kienet pajjiż skars fl-ilma, inna nissiltu man-nuqqas tal-ilma sekli sħaħ. Anke l-Kavaliri ta' San Ġwan ħadu ħsieb ir-riżorsi tal-ilma tagħhom. Bnew l-akwadotti ikoniċi tagħna pereżempju biex iġibu ilma tan-nixxijat min-naħa l-oħra tal-Gżejjer. Kif qed tara, imdorrijin nimmaniġjaw l-ilma tagħna għax minn dejjem hekk kellna bżonn nagħmlu. U għalhekk li llum bħala pajjiż qegħdin minn ta' quddiem fil-maniġjar tar-riżorsi tal-ilma. Sa minn kmieni bdejna bid-desalinizzazzjoni tal-ilma. Jiġifieri naqbdu l-ilma milaħ tal-baħar, inneħħulu l-melħ u minnu nagħmlu l-ilma ħelu li jista' jintuża f'darna. Kont taf illi bnejna l-ewwel impjant ta' desalinizzazzjoni tal-ilma fl-1881? Issa, mexxi kollox seklu l-qudiem, għat-tmeninijiet tas-seklu 20, meta bdejna l-ewwel impjant ta' desalinizzazzjoni fuq skala kummerċjali. Il-popolazzjoni dejjem tiżdied u bit-turiżmu dejjem jikber matul ix-xhur tas-sajf, in-numru tan-nies fuq il-Gżejjer tagħna qed jiżdied b'mod konsiderevoli. Jiġifieri, ma tkunx qed taħseb ħażin jekk tistaqsi minn fejn id-dinja inġibu dan l-ilma kollu, jekk tippermettulna naqra lob il-kliem. Ejja npoġġu n-numri fi ftit perspettiva. Il-persuna medja Maltija tikkonsma 110 litri ilma kuljum. B'kollox, bejn nies tal-lokal u turisti nikkonsmaw 31 biljun litru tilma kull sena. Qed ngħidu biljuni bil-B, bid-9 Kif jirnexxielna? Hemm ħafna xogħol involut fl-immaniġjar tar-riżorsi tal-ilma li probabbilment lanqas tkun taf bih. Ibda biex għandna 3 impjanti ta' reverse osmosis madwar Malta, f'Pembroke, Arlapsi u ċ-Ċirkewwa. U hemm ieħor li għad irid jiftaħ f'Għawdex. Dawn huma impjanti ta' desalinizzazzjoni moderni li bdejna nibnu fis-snin 80. U biex tħossok ftit gburi pajjiżek, dawn l-impjanti għandhom ir-rekord tal-aktar impjanti affidabbli u li l-aktar ilhom joperaw fil-Mediterran. Avolja,
Kieku jkollok tiftaħar dwar dan ma' xi ħadd niddubita kemm ħajkun impressjonat, għax ifhem, kulħadd jieħu l-ilma for granted u dan huwa dak illi għandna bżonn nibdlu. Waħda mill-ikbar konsumaturi tal-ilma tagħna hija l-agrikoltura. L-agrikoltura tikkonsma madwar 30% tal-ilma tagħna fis-sena. Hemm bżonn innaqsu dan l-ammont, jew inkella nġibu ilma minn band oħra. Hawn tidħol il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma li investiet fi 3 impjanti għat-trattament ta' dranaġġ. Ekku, l-ilma kollu li jintuża għal ħasil u t-toilet jiġi trattat sabiex parti minnu jkun nadif biżżejjed biex jerġa' jintefa' lura l-baħar. Barra minn hekk, kuljum 19 miljun litru ta' ilma mormi jkompli jiġi trattat biex jilħaq livelloli ta' kwalità u jerġa' jiġi użat għall-agrikoltura u l-industrija. Dan bis-saħħa tal-proġett New Water. Ikdem frawla friska l-ħabta ta' Mejju, jew patata ta' Malta mal-ikla tal-ħadd u żgur taqbel illi dawn huma investimenti sirja. Il-bidja m'għadix illi kienet. Illum il-ġurnata saret iktar tip ta' xjenza, teknoloġiji ġodda li jgħinu li l-bdiewa jkabbru l-prodott bl-aktar mod sostenibbli. Ħafna bdiewa llum jużaw teknoloġiji li huma fuq qudiemnet fejn jidħol l-immaniġjar tal-ilma minn drip irrigation għal sistemi idroponiċi. Dawn it-teknoloġiji jipprovdu l-ilma lill-eruq tal-prodotti b'mod dirett. Din hija sistema aktar effiċjenti milli tagħti l-ilma lill-għeliq permezz ta' spray jew billi ssaq il-wiċċ biss. Allura kif qed taraw matul is-snin billi limitajna l-użu tal-ilma tagħna għal dak li huwa biss neċessarju u użajna ilma rriċiklata t-tisqija, diġà neħejna ftit stress mhux ħażin minn fuq ir-riżorsi tal-ilma tagħna. Issa hawn fejn intom tistgħu tagħtu daqqatit. Hemm bżonn nagħtu każ ta' dak li jinżel fis-sinkijiet u t-toilets ta' djarna. Qed taraw dawn l-oġġetti warajja, l-ebda wieħed minn dawn m'għandu jintreba fihom. Minflok, kollha għandhom jittieħdu fiċ-ċentri għall-iskart goff mifruxin mal-pajjiż kollu. Xogħolok lest u ma ntefa' xejn fis-sistema tal-ilma tagħna. Qegħdin naħdmu ħafna wkoll biex innaqsu l-leaks tal-ilma. Dan huwa xogħol kontinwu għax il-leaks dejjem ser ikunu hemm. Ħares lejn is-sistema tal-ilma tagħna, daqs li kieku kienet ġisem uman. Il-pajpijiet tal-ilma li jwaslu l-ilma sa djarna jisom il-vini fil-ġisem. L-ilma jisomna ħajjin, eżatt bħalma jagħmel id-demm. Infatti, il-ġisem tal-bniedem huwa magħmul minn medja ta' 60% ilma. Bla dubju xi kultant l-affarijiet imorru żmerġ. Xi organu jkollu bżonn il-kura jew xi pajp jinfaqa'. Illum sirna nsolvu xi ħaġa hekk aktar malajr minn qatt qabel bis-saħħa tar-rapporti tagħkom meta jkun hemm xi leak u salvajna litri blat ta' ilma matul is-snin. Qed tara, intom diġà tajtu semkom fil-konservazzjoni tal-ilma billi rrappurtajtu l-ħsara. Ibqgħu sejrin hekk. Is-sistema tal-ilma tagħna gawdit ukoll minn fondi tal-Unjoni Ewropea. Dawn qed jgħinuna biex bħala pajjiż nagħtu sura ġdida lil mod ta' kif nużaw l-ilma tagħna. Infatti, l-immaniġjar tar-riżorsi tal-ilma tagħna għandu futur interessanti qudiemu bl-introduzzjoni tal-proġett Net Zero Impact Utility. Dan ser itejjeb it-toma tal-ilma tal-vit tagħna, illi diġà huwa tajjeb għax-xorb. Dan il-proġett ser jaċċerta wkoll li jsir użu aktar sostenibbli mill-ilma ta' taħt l-art. L-ilma ta' taħt l-art dan xikun. Meta tagħmel ix-xita, l-ilma li jgħaddi mill-ħamrija u jidħol fi xquq tal-blat taħt l-art jiġi maħżun hemm u dan huwa l-ilma ta' taħt l-art. Sfortunatament, però, meta tagħmel ħafna xita u jinżel ħafna ilma minn fuq il-bjut u fit-toroq, ħafna minnu jintilef u jibqa' sejjer il-baħar. Ħafna djar li għandhom il-bjar jgħaddu l-ilma tax-xita minn ġol ġnien għal ġol bir tagħhom. Mill-ġdid dan huwa mod ieħor biex ittaffi ftit mill-pis fuq ir-riżorsi naturali tagħna, kif għamlu l-antenati tagħna għal mijiet ta' snin. Jevita wkoll l-arar, kif ukoll jagħmel mezz illi ħafna mill-ilma jiġi miġbur u użat. Id-darba li jmiss illi tagħmel ix-xita, għati ħarsa madwar darek u l-madwar u wara jekk hemm x'mod kif tista' tagħmel użu minn dak l-ilma tax-xita flok tħalli jibqa' għaddej. Hemm bżonn li jiġi estratt mill-inqas ilma ta' taħt l-art. Iktar kemm ikollna ilma ta' taħt l-art, iktar jibqa' ħelu. Iktar kemm jiġi estratt ilma ta' taħt l-art, iktar isir mielaħ. Sten, xiex?
Jekk qiegħed fl-art, il-melħ x'għandu x'jaqsam. L-ilma mielaħ jgħaddi sal-livelli l-aktar fondi tal-ilma ta' taħt l-art tagħna. Minn ġol-blat. Okej, ejja nagħmlu ftit passi lura. Tiftakar kif 71% ta' wiċċ id-dinja huwa ilma u 97% minn dak l-ilma huwa ilma mielaħ? Dak huwa ħafna ilma li qed joħloq pressjoni kbira fuq qiegħ il-baħar. Li kieku kellek tiġbed l-ilma tal-pjan kollu, il-pressa tal-baħar timbotta l-ilma mielaħ ġol-blat u jitħallat mal-ilma tal-pjan. Imma hawn huwa fatt interessanti. L-ilma ħelu huwa inqas tqil mill-ilma mielaħ. Jiġifieri kieku jkollok toqgħod bil-wieqfa sarkoptok fl-ilma tal-pjan u tieħu bela ilma mill-wiċċ, dak ikun ilma ħelu. Ħu bela mill-qiegħ u ssib li huwa ilma mielaħ. Għax fil-blat l-ilma ħelu u l-ilma mielaħ jistgħu joqogħdu wieħed fuq l-ieħor mingħajr problema ta' xejn, bla ma jitħaltu għax għandhom toqol differenti. Bħal meta sfortunatament tara żejt jonfuċ l-ilma. Iż-żejt ukoll huwa inqas tqil mill-ilma tal-baħar. Ħafna mill-inizjattivi li semmejna aktar kmieni seħħew bis-saħħa ta' investimenti sinifikanti tal-Gvern lokali, kif ukoll mill-fondi tal-Unjoni Ewropea. Infatti, huma dawn il-fondi tal-Unjoni Ewropea li għenu biex seta' tissir il-produzzjoni ta' dan id-dokumentarju, kif ukoll il-kampanja edukattiva l-ilma, ibda minnek. Allura, għaliex dan id-diskors kollu dwar l-ilma? Jekk fil-preżent qegħdin f'sitwazzjoni komda, għaliex hemm bżonn nieħdu ħsiebu? Bażikament, irridu nevitaw illi nwasslu lil nfusna f'punt fejn l-ilma jibda jispiċċa. Jiġifieri li kull wieħed u waħda minna illum jgħin biex nippreservaw ir-riżorsi tagħna għal għada. Biex nagħtu ftit perspettiva sa mill-bidu tas-seklu 20, ma kenniex problema bl-użu tal-plastik, ma konniex konxi ta' kemm jikkawża ħsara, issa nisimgħu bih kullimkien u nafu kemm hu problema. Bl-ilma, il-problema hija speċi ta' bil-kontra. Hija kullimkien, insomma, kważi. Huwa dejjem disponibbli, kemm tiftaħ il-vit, dejjem issibu, imma la darba jieqaf, hemm ikollna problema oħra. Jekk naħsbu bil-qoddim u nagħmlu tibdiliet żgħar bħal showers iqsar, ħasil tal-karozza bil-barmil miflok bil-pajp, tisqija tal-pjanti kmieni fil-ħodu jew tard fil-għaxija meta l-ħamrija tkun iktar friska. Jekk sempliċiment inkunu konxi tal-ilma u nagħmlu użu minnu b'mod aktar sostenibbli, nibdew nagħmlu differenzi kbar. Flimkien, jirnexxielna. Ara kemm kulħadd sar aktar konxju tal-plastik jew kif timmaniġġja l-iskart. Dak għax ġejna konxji tagħhom. Bħala parti mill-kampanja l-ilma ibda minnek, tal-waqt ser inkunu qegħdin inqasmu kits ta' konservazzjoni tal-ilma li djar kollha f'Malta u Għawdex biex il-kol kemm aħna jkollna l-għodda li għandna bżonn biex nibdew nużaw l-ilma aħjar. Ftaħna wkoll ċentru edukattiv dwar il-konservazzjoni tal-ilma ġewwa Rabat. Iċ-ċentru jismu Għajn u joffri ħafna modi interattivi għalikom u għal uliedkom biex titgħallmu dwar l-ilma. Minn fejn ġejn, kif tużah u fejn imur. Fajn tistgħu tistaqsu għal aktar informazzjoni dwar il-konservazzjoni tal-ilma u tiskopru x'tistgħu tagħmlu biex tgħinu fl-immaniġġjar tar-riżorsi tal-ilma tagħna. Tistgħu anke żżuru s-sit tagħna ilma.org.mt biex tiskopru aktar. Qed nagħmlu dan kollu għax verament nemmnu li biex inġibu l-bidla hemm bżonn li naħdmu flimkien bħala pajjiż biex nimmaniġġjaw ir-riżorsi tal-ilma aħjar. Din hija xi ħaġa li tista' ssir. Ejja l-kol nagħtu daqqatit u nieħdu ħsieb l-ilma tagħna, nedukaw lil uliedna, nagħmlu bidliet żgħar fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Huwa minnu li int tista' tkun il-bidla li tixtieq tara fid-dinja. Ftit flimkien jifranka ħafna lil xulxin. L-ilma, ibda minnek.
Dan il-proġett hu parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.